Il-Parlament approva b'mod unanimu liġi dwar id-donazzjoni tal-organi. Din ir-riforma għandha l-potenzjali li żżid id-donazzjonijiet f'pajjiżna b'50% f'benefiċċju partikolari għal dawk li qed jistennew trapjanti tal-kliewi. Dwar dan is-suġġett kien ilu jitkellem għal snin twal id-Deputat Nazzjonali Stefan Bartolo u issa l-Gvern u l-Oppożizzjoni waslu għal qbil. Dawn l-emendi sejrin jiftħu biex aktar trapjanti ikollna fir-renal unit. Ir-renal unit jilqa' madwar 400 pazjent, mhix faċli, trid tkun hemmhekk biex tara s-sitwazzjonijiet. Aħna qegħdin ngħidu illi meta inti qabel kienet illi inti trid tmut biex inti tingħata l-organi tiegħek jekk inti tkun trid jew kellha l-familjari tiegħek ikunu jridu. Imma issa ftaħna ftit iktar, ġifieri u b'din l-emenda illi inti il-qalb mhix ġejja l-qudiem imma marret lura prattikament, però m'hemmx skop għaliha, hemmhekk ukoll nistgħu anke mmexxu għat-trapjanti. Sallum il-ġurnata s-sitwazzjoni kienet illi d-donazzjoni tal-organi tessuti jew ċelluli umani tiġi konsidrata biss għal dawk il-persuni li jkunu ċertifikati mejtin mentalment ġewwa brain dead u l-persuna ma tkunx tista' tirkupra. Din il-prassi bil-liġi l-ġdida issa nbidlet. Is-servizz tad-donazzjonijiet se jiġi estis għal dawk li mietu anke mewt ċirkolatorju, jiġifieri meta l-qalb tal-bniedem ma tkunx kapaċi tmexxi ċ-ċirkolazzjoni tad-demm kif suppost u essenzjali biex l-organi tal-ġisem jiffunzjonaw. F'kummenti ma' Net News ix-Shadow Minister Ivan Bartolo sostna li jinsab kburi illi wara sentejn ta' ħidma din l-idea xprunata mill-Partit Nazzjonalista matul il-Ġimgħa tal-Ġustizzja Soċjali waslet sabiex tat il-frott mixtieq. Xi ħaġa favur il-ħajja, min bis-saħħa tiegħu jew tagħha mhux insejna l-persuna ma bqajna niftakruha għaliex permezz tiegħu jew tagħha salvajna disa ħajjiet oħra. U għalhekk naħseb aħna bħala oppożizzjoni li bdejna tlaqna mill-opt-out. Illum wasalna sawn favur il-ħajja, aħna oppożizzjoni proattiva, aħna oppożizzjoni favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u allura din għandha tkompli sebbaħ l-ideal anke tagħna. Ivan Bartolo spjega li preżentament f'pajjiżna għandna mitruħ jistennew donazzjoni ta' kilwa 50 għal kornea 360 pazjent jagħmlu id-dialysis. Kull pazjent jiġi jiswa lill-Gvern 24,000 euro. Jekk isiru aktar trapjanti, il-Gvern jiggwadanja u l-pazjent ikollu kwalità ta' ħajja aħjar u dinjità. U għatem jgħid illi fil-verità trid tkun pazjent regolari fil-lista ta' stennija għall-organu biex tifhem l-urġenza ta' dan li qed jipprova jitwettaq. Bartolo insista li l-ħidma trid tkun waħda konġunta sabiex flimkien bħala poplu wieħed noħolqu sistema ġusta, trasparenti, iżda fuq kollox waħda umana li tirrispetta d-dinjità tal-bniedem.